Il-gvern permezz tal-fond għal-kawżi ġusti preżenta qo 30,000 euro l-Akkademja Helen u Grady ta' Malta biex tgħin fi proġett fejn it-tfal fl-iskejjel jiżviluppaw il-ħiliet personali u l-kapaċitajiet tagħhom fil-lingwi permezz ta' drama. Il-preżentazzjoni saret mill-Ministru għall-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment Tonio Fenech lil Alan Montanaro li jmexxi l-Akkademja fl-Iskola Prima ta' San Pawl il-Baħar li tagħmel parti mill-Kulleġġ Marija Regina. Il-beneficjari ta' dan il-proġett huma l-istudenti mill-iskejjel primar ta' San Pawl il-Baħar ta' Bormla tal-Kalkara ta' Ħassabbar u ta' Xajra. L-iskop tal-proġett hu li jindrizza tfal żvantaġġjati ta' bejn is-seba' u l-10 snin ħalli jtejbu lilhom infushom permezz tal-arti bħad-drama, il-kant u s-sfin. Il-proġett li se jibqgħaddej minn tal-inqas sentejn u diżinjat li jtejjeb il-moral ta' tfal biex ma jibqgħux iħossuhom inferjuri. Għalliema kwalifikati mill-Akkademja Helen O'Grady ta' Malta qed jimplementaw kurrikulu li jikkonsisti f'attivitajiet li jtejbu fost oħrajn l-iżvilupp fil-komunikazzjoni ta' tfal, il-kreattività u d-drama permezz ta' sfin. Matul kull lezzjoni tfal jieħdu sehem f'xenetta billan li jiddiskutu temi soċjali bħal bullying. Il-lezzjonijiet se jkunu qed jitmexxew bl-Ingliż ħalli bekk it-tfal ikollhom iżjed opportunità jippratikaw il-lingwa f'atmosfera divertenti.